Fl-aħħar jiem kien żvelat li l-Gvern qed jagħmel diskriminazzjoni politika u jqassam mediċini li jkunu skarsi lil min iritu, pazjenti li jażelu. Issa saħansitra jidher li tqassim ta' dawn il-mediċini qed isir minn każini laburisti fil-lokalitajiet, bl-informazzjoni li għandna tajt li jekk qed jiġri, pereżempju f'Ħal Tarxien, fejn klijenti li ma jinqdewx mill-ispiżeriji fejn jgħidulhom li l-mediċina tkun out of stock qed jintbagħtu fil-każin tal-Partit Laburista u jaqduhom id-deputati Laburisti. Dan l-istazzjon fl-aħħar sigħat irċieva numru ta' rapporti minn individwi u anke minn spiżjara li jinsabu rrabjati għal fatt li dan l-intħil politiku fil-proċess ta' tqassim tal-mediċini jista' jwassal għal riski kbar. Biss it-tqassim fil-każini mhux isir minn spiżjara kwalifikati. Vera tqassam. Mhix ħanejlek li mhux vera, Siġofernis m'għandux il-potenzi, m'għandux l-awtorità li jqassam il-mediċini hu. Siġofernis mhux spiżjar, jaqassam il-mediċini l-ispiżjar, issa tittriski ħajtek murant Siġofernis. Għamelin. L-Ministru Konrad Mizzi u lanqas is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern ma ċaħdu dan kollu. Tikkonfermaw li d-deputat Laburista Silvio Parnis li anka qiegħed fl-istess distrett ta' Sur Fern qiegħed taqassam il-mediċini u f'każini laburisti partikolari fir-Raba Distrett? Jekk għandek dal-informazzjoni jekk jogħġbok tihuna. Nagħmel mistoqsija kollega tagħkom żgur tafu iktar minni. Jekk jogħġbok jekk għandek ċertu informazzjoni milli titfuttajn, please. Nagħmel mistoqsija mhix qed nitfattajn. Aħna maħniex aware about any wrongdoing. Ġifieri intom bħalissa ma tafux il-deputat Laburista Silvio Parnis qiegħed taqassam il-mediċini fil-każini laburisti. Jekk għandek l-informazzjoni, please tihuna right away. U fl-istess ħin li ma ċaħax li kollegi tiegħu fil-Grupp Parlamentari Laburista qed iqassmu l-mediċini fil-każini laburisti, Konrad Mizzi irreaġixxa għal dak li qalet l-ispiżjara Denise Ellul din il-ġimgħa li kienet ikkonfermat li qed issir din id-diskriminazzjoni fit-tqassim tal-mediċini. Din hija ċara li hemm ċertu burokrazija fil-POIC, jeżistu instanzi fejn il-klijent ma jkunx jista' jinqeda. M'hemmx dubju li ċertu klijenti se javviċinaw il-customer cares ta' ministeri differenti u huwa obbligu tagħna wkoll li meta jiġi klijent li jkollu bżonn xi ħaġa nagħmlu ħilitna kollha biex nippruvaw naqduh. Però nassigurak li jekk jiġi xi ħadd għandu bżonn mediċina se nagħmlu minn kollox kemm Chris kemm jien personali biex naqduh. Iżda fl-istess sentenza Konrad Mizzi kontradixxa lilu nnifsu għaliex meta tkellmet l-ispiżjara Ellul ftit tal-jiem ilu ċaħat li qed issir diskriminazzjoni fost il-pazjenti, iżda issa qed jgħid li jagħmel attentat biex ikellimha ħalli jara x'informazzjoni għandha. Il-biraħ tlabna lill Permanent Secretary tagħna Sur Rapa li jikkontattja l-ispiżjara li semmejt Mrs. Denise biex ittina aktar informazzjoni fuq dan il-każ u nkunu nistgħu nidħlu iktar fil-fond dwar dan il-każ. Jekk il-Denise Ellul kellimtu għall-bieraħ, kif il-biraħ l-ewla ma ħarġitx stqarrija li għadtu li m'hemmx diskriminazzjoni politika kellkom il-każ f'idejkom? No, il-Denise pratikament il-bieraħ tlabna l-Permsec li jkellimha jipprova jikkontattja. U aktar kmieni din il-ġimgħa l-Ministru Mizzi sorprenda lil kulħadd meta ħareġ jiddikjara li l-mediċini out of stock naqsu u mhux żdiedu. Fuq mediċini out of stock dawn naqsu. It is a statistical fact li l-mediċini out of stock naqsu. Iżda mistoqsi biex iwieġeb kemm hemm mediċini f'forma ta' pending order għaliex kif żvela dan l-istazzjon it-titlu out of stock fuq il-formola issa nbidel għal pending order, Konrad Mizzi ma weġibx. Il-mediċini li qegħdin issa taħt il-frażi pending order kemm hemm kollox? Tajb li ngħid li s-sitwazzjoni aħna maħniex kuntenti jekk ikun hawn mediċina waħda li out of stock. Ataw numru ta' mediċini li huma out of stock. Dwar il-pending order saqsejtek. Thank you. Mizzi u Fern kienu qed jitkellmu waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-Isptar Mater Dei li sejħet biex il-Gvern fl-istess ħin il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien qed jagħmel żjara fl-Isptar St. James iħabbar li laħaq ftehim ma' żewġ sptarijiet privati biex l-MRIs jibdew isiru mal-privat bilan li titnaqqas il-lista tal-istennija. Madankollu kif anke ammetta Chris Fern stess dan mhuwiex xi ftehim ġdid għaliex sħubija bejn gvern u privat fil-qasam tas-saħħa bdija il-Gvern Nazzjonalista. Sar agreement simili ta' PPPs anka ma' sptarijiet privati anka f'amministrazzjonijiet preċedenti. Matthew Bonnet għal Net News mill-Isptar Mater Dei.